Insellmilkom u nistedinkom għal 106 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Bħal f'kull avvent il-Knisja tippreżentanna l-figura kbira ta' Ġwanni l-Battista li biex ngħidu hekk huwa wieħed mill-kolonni l-kbar tal-mixja tal-avvent. San Mattew jippreżenta b'mod kulurit ħafna il-Battista illi jibda il-missjoni tiegħu. Dan Ġwanni bin Zakkarija imħabbar mill-Arkanġlu Gabriel u li kellu jkun mimli bl-Ispirtu Santu sa minn ġu fommu u profeta ta' Alla loli jiġi preżentat liebes ix-xar tal-ġemel bi ħżiem tal-ġild madwar qaddu. U San Mattew iżid ukoll x'kien jiekol u l-ikel tiegħu kienu ġradijiet u għasel selvaġġ. Dera ta' bniedem sobrju, ta' bniedem auster, illi niftakru kien għadda ħafna snin ta' tħejjija fid-deżert, fis-solitudni tad-deżert waħdu, jifhem u jħejji ruħu għall-missjoni tiegħu. Illi jkun kif jgħid Iżajija, kif ifakkarna l-darb'oħra San Mattew, dak il-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert ħejju t-triq tal-mulej id-drittaw il-modijiet tiegħu. Nimmaġina li Ġwanni l-Battista f'dawk is-snin ta' tħejjija qabel ma ħareġ ixandar il-messaġġ qawwi tiegħu fil-pubbliku għexu wkoll mixja ta' konverżjoni, ta' ndiema, ta' talb, ta' għarfien tal-iskritturi mqazza, kollox illi jenu biex jifhem x'kella tkun il-missjoni tiegħu li mbagħad bħalma nafu qiegħda anki sas-sagrifiċċju tal-martirju. Ġwanni jsejjaħ il-poplu tiegħu lilna għall-indiema. Indmu għax is-saltna ta' smewiet waslet. U mill-Vanġelu ta' dan it-tieni ħadd tal-Avvent nindunaw kemm kien ibes il-messaġġ ta' Ġwanni li l-Fariżej minħabba l-ipokrisija tagħhom isejħilhom nisel illi fat u jfakkarhom illi mhux billi kellhom missierhom Abraham kienu se jsalvaw imma biss jekk jindmu bis-serjetà. Fuq l-indiema jiddependi l-ġudizzju. Għalhekk San Mattew iġib fuq fom Ġwanni żewġ tixbijat tas-siġra li tinqatam u ta' żmien il-ħsad. Żmien l-avvent, anke jekk m'għandux l-awsterità tar-randan, huwa wkoll żmien ta' konverżjoni biex anki aħna noħorġu niltaqgħu ma' Kristu l-mulej li ġej. L-eżempju qawwi u auster u l-kelma l-ħeġġa tal-Battista jixprunana propju għal dan. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim.